Abela mhuwiex kapaċi jammetti żball. Wara li 3 entitajiet ewlenin f'pajjiżna ġibdulu l-attenzjoni li weda li għandu fil-manifest elettorali tiegħu tikser lista sħiħa ta' kodiċi u drittijiet, Robert Abela jibqa' ma jikkommettix li neħħija. Deskritta bħala rigressiva l-weda tal-Partit Laburista fil-manifest elettorali tiegħu li jobbliga lil kull ħaddiem jissieħeb f'union. Waqt konferenza organizzata mill-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem u li għalija attendew il-Kamra tal-Kummerċ u l-Kamra tal-SMEs, il-President tal-MEA Joe Farrugia spjega kif din il-proposta tal-Labor tmur kontra Charter for Human Rights tan-Nazzjonijiet Uniti. Kulħadd għandu jkollu dritt għal peaceful assembly and association. No one may be compelled to belong to an association. Ħadd ma jista' jiġi sfurzat illi jidħol mingħajr il-volontà tiegħu bħala association. Jien ma nistax imur fuq kumpanija u ngħidilha isma' inti tissir membru fil-Malta Employers Association jew fil-Kamra tal-Kummerċ. Ma tistax. Minnaħa tagħha Marisa Xwireb, President tal-Kamra tal-Kummerċ, qalet li fil-mument li tobbliga lil xi ħadd jissieħeb f'union dan inaqqas mill-inċentiv li dik il-union tagħmel xogħla sewwa. Inħossu li għandna nopponu bl-iktar mod sħiħ il-prinċipju li fuqu mibni l-kunċett ta' mandatory membership ikun fiex ikun jekk hux union jew employer body. Biex id-demokrazija f'dal pajjiż timxi l qudiem mhux lura li ndaħlu l-kunċett ta' mandatory union membership hija proposta verament rigressiva u niskantaw kif wara snin ta' diskussjoni li saru anki fl-MCSD fuq da' suġġett nerġgħu naraw proposta bħal din fil-programm elettorali. Abigail Ġusmamo mill-Kamra tal-SMEs tkellmet dwar kif din il-weda laburista impattat lill-membri tagħhom. In-negozji żgħar ħafna minnhom qishom familja, ħafna minnhom għandhom relazzjoni eċċezzjonali mal-impjegati tagħhom u jibżaw li kieku kellha tidħol il-mandatory membership għall-impjegati tagħhom din ir-relazzjoni tinbidel. U inqas minn sija wara li ntemmet din il-konferenza, l-istess kwestjoni tqajmet propju mal-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela, li meta sapruħu daru mal-ħajt spiċċa jattakka lill-Kamra tal-Kummerċ u jakkuża partiġanizmu. Il-proposta tal-Partit Laburista li titkellem dwar sħubija mandatorja fi trade union qiegħda tikser numru ta' liġijiet u fosthom elenkawlek fejn qalulek hija qed tikser waħda mill-konvenzjonijiet tal-ILO artiklu 20 tal-Nazzjonijiet Uniti ta' Drittijiet Umani, artiklu 11 tal-European Court of Human Rights u qed tikser ukoll artiklu 42 tal-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. Ma tistax tibda din id-diskussjoni u tgħid li dik il-proposta hija oppressjoni. Dak huwa il-mod partiġan kif wieħed jiskatta diskussjoni fuq tema daqstant importanti. Il-Kamra tal-Kummerċ fakret li l-uniċi pajjiżi li jobbligaw ħaddiema jkunu msieħba ma' union huma pajjiżi bħas-Sudan, il-Vjetnam, l-Iran u l-Iraq.